Is-suq tal-Belt huwa parti integrali mill-istorja tal-Belt Valletta. Għal ħafna żmien l-attività ekonomika fih kienet waħda kbira, dan sakemm parti minnu kienet iġġarfet fit-tieni gwerra dinjija u l-attività fih bdiet majna ftit ftit. Tul l-aħħar snin dan is-suq spiċċa abbandunat u mitluq. Is-sitwazzjoni mistennija tinbidel għax b'investiment ta' 7 miljun euro, il-Grupp Arcadia se jkun qed jagħtih il-ħajja mill-ġdid. Dettalji dwar dan ingħataw f'konferenza tal-aħbarijiet tas-Segretarju Parlamentari Michael Falzon u s-Segretarju Permanenti Ewlieni Mario Kutajjar. Kien spjegat li wara li s-sena li għaddiet inħarġet espressjoni ta' interess, saret evalwazzjoni tal-offerti u l-Arcadia Group ingħata ċens ta' 65 sena. Il-pjanu li s-suq tal-Belt jinbidel f'post tal-attivitajiet gastronomiċi u divertiment. Dan il-post storiku se jkun restawrat b'mod li jkun ippreservat il-mudell oriġinali. Fil-fatt l-istruttura tal-ħadid se tkun restawrata b'mod li toħroġ iż-żbuħija tal-arti Vittorjana. F'dan l-ambitu l-proġett mażur se joffri attività ekonomika u kulturali fuq 3 sulari li dwarhom spjega l-General Manager tal-Arcadia Group Antoine Portelli. Se jkollna parti li huwa suq tal-ikel minn fejn tixtri l-ingredienti, minn fejn tixtri l-laħam, il-ħut, etc. biex hemmhekk immorru lejn l-oriġini tas-suq tal-Belt. Solar ieħor se jkun ispirat mill-ħafna markets li hemm l-Ewropa li huma food stalls isajru jippreparaw l-ikel hemmhekk stess għal konsum fis-suq jew barra. Solar ieħor se jkun lounging, se jkun kafetterija, dolċerija, spirits bar, imma kruċjalment li fih se jsiru attivitajiet kulturali. Dwar l-aspett kulturali għaddejjin diskussjonijiet mal-Kunsill Malti għall-Kultura u V18. Nemmen li se jkun aspett pożittiv ħafna. Se iżid l-attrazzjoni tal-Belt, nemmnu illi aktar nies qed ifittxu il-Belt bħala il-post rikreattiv tagħhom u nemmen li s-suq tal-Belt kif qed nipproponu aħna ser ikun pedina oħra biex tirġerena il-Belt. Ix-xogħol fis-suq mistenni jkun lesta Diċembru 2016. Is-suq mhux l-uniku post li se jkun qed jara investiment għal reġenerazzjoni tiegħu. Fi strada stretta se jsir proġett li jiswa 1,200,000 euro. Primarjament se jsir xogħol ta' pavimentar li jinkludi wkoll il-bdid ta' pavimentar li sar ħażin 3 snin ilu. Fuq kollox se tingħata attenzjoni l-elementi arkitettoniċi li jfissru l-aqwa snin ta' din it-triq. Is-Segretarju Parlamentari Michael Falzon spjega kif dan huwa parti mill-pjan li qed jagħti ħajja ġdida mill-Belt u fi żmien li ġej mistennija wkoll inizjattiva għan negozji fil-kapitali ta' pajjiżna.